Il-gvernijiet dal-politika nazzjonali għaż-żgħażagħ sal-2030 bit-tema maż-żgħażagħ u għaż-żgħażagħ imsejsa fuq 8 għanijiet. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli u s-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ Clifton Grima. L-għan ta' din il-politika huwa li tħares lejn iż-żgħażagħ b'mod individwali u biex dawn jelħqu l-potenzjal kollu tagħhom. Il-Ministru Giulia Farrugia Portelli qalet li għall-Gvern iż-żgħażagħ huma l-preżent u l-futur u qed jingħataw diversi opportunitajiet. U dokument li jiġbor fih id-direzzjoni it-8 punti strateġiċi li se jwaslulna 9 snin li ġejjin fejn tidħol il-politika taż-żgħażagħ. Dan hu dokument li twassal mill-eruq tiegħu stess miż-żgħażagħ għaż-żgħażagħ stess. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima qal li din il-politika se tiffoka wkoll fuq it-tibdiliet u l-opportunitajiet li hemm maż-żgħażagħ. Iż-żgħażagħ li huma parti importanti mhux biss tal-futur ta' pajjiżna iżda fuq kollox ta' dak li huwa l-preżent tal-pajjiż tagħna, u allura rajna propju din il-politika. Politika li nkitbet miż-żgħażagħ. Uffiċjal fil-Kunsill Nazzjonali għaż-żgħażagħ Gianluca Vella esprima s-sodisfazzjon li l-Kunsill li ngħata opportunità biex iwassal leħen iż-żgħażagħ. Aħna bħala l-KNZ konna sodisfatti bil-livell ta' konsultazzjoni li saret f'din l-istrateġija, issa però nisperaw li din ir-relazzjoni konsultattiva tkompli. Il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Towma qalet li l-politika nazzjonali turi kemm il-Gvern iħares lejn iż-żgħażagħ b'mod pożittiv u bħala riżorsa tas-soċjetà.